Darba poġġetni ħdejha u qalet li kellha type 1 diabetes. U ħadta kbira x'ħsibt li ma kienet se tibqa' normali. Din hija l-esperjenza ta' Ġulja u Milena Mifsud li kienu preżenti għal seminar organizzat mill-Ghaqda Maltija kontra d-Diabete. Tewmin ta' 12 sena li għandhom ommhom bid-Diabete u li hija wkoll nieqsa mid-dawl. Minkejja l-kundizzjoni tagħha jgħidu li ommhom tagħmel l-affarijiet bħal kull omm oħra. Dan huwa l-messaġġ li jwasslu lil persuni li għaddejjin mill-istess sitwazzjoni. Min ngħidlhom kuraġġ, nafu li qegħdin tgħaddu minn din id-dbatija, imma kuraġġ. Ħudu gost b'ħajjitkom, tibżawx. Ikolkom familja sabiħa u kulħadd maqudin. U tgħix normali. Raymond Azzoppardi, raġel ta' mara b'din il-kundizzjoni, spjega kemm huwa importanti l-appoġġ u l-kuraġġ lil persuni bid-Dijabete. Bħala missier ta' 3 tfal qal li minkejja d-diffikultajiet li tħabbat wiċċa magħhom persuna bid-Dijabete ikun żball li taqta' qalba għaliex jekk tiġġieled din il-marda tista' tgħix b'din il-kundizzjoni. Il-President tal-Ghaqda Maltija kontra d-Diabete Anna Zammit Mekkien tgħid li minn barra l-10% tal-popolazzjoni Maltija li taf li għandha l-kundizzjoni tad-Diabete hemm aktar persuni b'din il-kundizzjoni. Hemm numru sostanzjali oħra ta' nies li għandhom id-Diabete ta' type 2 li għadhom ma jafux biha. U din għaliex toħroġ għandha medda ta' żmien sakemm inti tista' tinduna biha. Għalhekk importanti meta naraw li għandna daqshekk numru ta' nies li jbattu b'dil kundizzjoni ikollna pjan strutturali biex aħna nkunu nistgħu niġġieldu din l-epidemija u nkunu nafu eżattament fejn sejrin.